Fil-ħabs baqgħu jiżdiedu t-testijiet tal-urina fuq priġunieri u anke uffiċjali. Dan fiktar ħidma fil-ġlieda kontra droga fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ta' dawn id-dettalji l-Ministru tal-Intern Carmelo Abela meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet parlamentari. Il-Ministru Abela spjega kif fl-aħħar sentejn saru aktar minn 3732 eżami. Dan fil-waqt li għall-ewwel darba bdew isiru eżamijiet ukoll fuq l-uffiċjali. Eżamijiet li s'issa n-numru tagħhom jammonta għal aktar minn 220. Abela qal ukoll kif it-tfittxijiet fuq il-viżitaturi jew fuq min jieħu servizzi mill-ħabs ukoll saru iktar rigorużi. Fakkar kif din l-amministrazzjoni sabet il-qasam ta' tfittxija ta' droga fil-ħabs mis-sezzjoni tal-Klieb tal-K9 fi stat ta' abbandun. Semma kif din l-amministrazzjoni ħadet din is-sitwazzjoni bis-serjetà u bdiet tieħu diversi miżuri biex issaħħaħ il-ġlieda kontra d-droga. Għal dan il-għan fis-sena 2014 sar investiment f'6 klieb ta' razza German Shepherd li nġibu mir-Repubblika Ċeka. Abela qal li dawn inxtraw għal valur ta' 2400 euro. Għal daqstant fit-total jammontaw għal 14,400 euro. Kull kelb ġie assenjat dog handler personali u ingħataw taħriġ ta' livell għoli. Dan it-taħriġ baqa' fuq bażi regolari u fi żmien qrib se jibdew taħriġ biex jikkontrollaw folla kbira. Abela qal li matul is-sena 2015 dawn il-klieb ġew utilizzati f'aktar minn 2300 spezzjoni fil-faċilità. Illum il-ġurnata dawn il-klieb jinżammu f'binja adattata il bogħod mill-faċilità f'Kordin. Għat-trasport tagħhom sar ukoll ix-xiri ta' vanna apposta li jinkludi l-arja kkundizzjonata.